U inti sejni kont kif spiċċajt. Il-segretarju segretarju ġenerali. Se taqbdu titqu għall-imħabba. Jalla, ejja. Għall-imħabba. Għall-imħabba, kont qed tiġri wara mara. Min kienet jiġi mara mila, ma kienet reċiproka. Jiena għajt ma dit tfajla Franċiża, f'wieħed minn meetings tal-Greens, ovvjament, u kien spark at first sight, kuminat ek, u kienu 3 snin, mbagħad jiena dana kien f'Novembru, niftakar, tal-98. So, fejn tqajtu, fejn kontu? Intqajna viċin Marsilja, fej għamilna dan il-seminar fuq problemi ambientali fil-Mediterran. Kien Mediterranean Network Meeting. U insomma, għajna bdejna nivjaġġaw darba fi xar, insomma, mbagħad, at a certain point, il-Greens għallu li ejja niproponu kal-segretarju ġenerali. U jena ma tarax minn Malta, li sejjed bil-daw kollha, insomma. U mbagħad istjama kiku Brussels. 4 sigħat u nostrejn biss kull mandi. Sa Valence, sa Cre. Għamel is-somom. U ħriġ tal-dil-elezzjoni. I taħdem b'elezzjoni, ġifieri kif taħdem? Żgur l-elezzjoni kien. L-elezzjoni interna fil-part. Bejn il-delegati tal-partiti. Sewa, li jkunu fil-pajjiżi kollha ta' dak iż-żmien konna 33 pajjiż. Anka pajjiżi mela mhux fl-Unjoni Ewropea. Anki pajjiżi mhux il-Federation tagħna kienet anki ta' partiti mhux l-Unjoni Ewropea. U konna 4 jiena MEP Svediż, waħda Ingliża u MP Finlandiż. Ġifieri ma kienx hemm qawwiet kbar. Ma kienx hemm Ġermaniż, jew Franċiż, inserta dak u allura spiċċajna, issa jien imbagħad għandi ħaġa oħra wkoll, għalkemm min jarani biex fuq it-television jgħidha dejjem igor u dejjem jiġġieled u dejjem wiċċ rusa, eċċetera. Jien tip joker, naf ħafna lingwi, allura meta nintaqgħu konna l-kitarra kien hemm Paolo Bergamaschi ta' Taljani doqqa sew il-kitarra. Jiena ta' inkanta u konna nibdew naqdu kulħadd u nibdew kessara. Esa, u inti over b'daw l-informalitajiet, issir ta' fin-nies u nies isir fuq. Ararni dej, u birra. Isma' mal-kbar, mbagħad sirt naf wara li daw għamlu powwow fis-satejta filgħodu biex jiddeċidu u mbagħad għamilna l-speeches. Tippreżenta ruħi. U jiena ġeneralment, insomma, mursew. Li meta taħrab li xi waħda, qatt ma nkun. Imma noħroġ tajjeb. U ġi l-Ġermaniż Helmut Lippel xi hekk, membru parlamentari ta' esperjenza. Arnold, we have decided. We vote for you. U kif jgħidlek il-Ġermaniż l-ostra. Insomma, u ħatta b-67% kont. Mela, tlaqna?